Miguel Zammit ta' 23 sena mill-Gżira ma natax il-ħelsien mill-arrest u ndbat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u waqt ikun akkużati li qatel 4 fjammingi wara li spara fuq dan it-tajr protett fil-Ponta tal-Qawra. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Elaine Merċieqa l-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontrih. Id-diviża qalet li Zammit mhuwiex reġedif u li kollabora b'mod sħiħ mal-Pulizija. Fis-sqarrija l-Pulizija qalu li għall-ħabta tas-7:30 tas-Sibt filgħodu irċevew rapport li fl-inħawi ta' Fraben il-Qawra kienu għadhom kemm ġew sparati tiri fuq tajr protett. Fuq il-post kien hemm vettura li allegatament kienet tal-istess persuna li spara t-tiri. Bl-assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta ttellaw 3 fjammingi mill-baħar, filwaqt li ieħor instab mejjed fuq il-blat. Ingliż ta' 35 sena ngħata multa ta' 900 euro li fil-qorti ammetta li pprova jidħol f'pajjiżna billi jagħmel użu ta' ċertifikat tal-vaċċin ta' persuna oħra, każ li seħħ nhar il-ġimgħa li għadda. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Elaine Merċieqa l-prosekuzzjoni li tmexxiet mill-Ispettur Hubert Gerada talbet sabiex Robert Brian Brady jingħata biss multa hekk kif ammetta mal-ewwel l-akkużi miġjuba kontrih.